Mess mal-vizzju tad-droga kważi 20 sena ilu permezz tal-eroina u waslu biex ftit ta' żmien ilu ġie wiċċ imwiċċ mal-mewt. Din hija l-esperjenza ta' missier ta' tifel ta' sentejn u resident f'Dar Sant Anna f'Baħar iċ-Ċaqgħaq, dar residenzjali għal priġunieri fil-faċilita korrettiva ta' Kordin li jkunu waslu qrib it-tmiem ta' sentenza ta' abbuż ta' droga. Wara dik l-esperjenza r-raġel ħalef li darba l-dejjem jeleb il-vizzju, kemm għalih u kemm għall-eżist tiegħu. Għamilt 5 snin fuq il-magni, il-ħajja u mewtu, deċidejt x'inġejf tiegħi li ma rridx narġa' ngħaddi l-familja tiegħi minn xi xahrdejn, ma rridx jiena narġa' ngħaddi minn xi xahrdejn u t-tifel tiegħi l-istess għandi tifel ta' sentejn ukoll. U ħadd id-deċiżjoni li nipprova nitla' programm. Qal li beda jabbuża mill-eroina iżda tul is-snin qabad ukoll il-vizzju tal-kokaina. Spjega li wara li daħal il-ħabs sab lid-direttur li joffrilu l-għażla li jidħol f'din id-dar residenzjali mmexxija mill-Caritas. U hekk iseb ħafna jnum, jekk tażel li tkun trid tagħmel xi ħaġa f'ħajtek, naħseb il-Caritas ittik lodda kollha biex tagħmel dan u biex tirranġa ħajtek. Huwa fisser li fl-4 xhur li ilu fir-rijabilitazzjoni sab l-għajnuna kollha biex jibda ħajtu mill-ġdid. Fosthom it-terapija, iżda wara l-fema li l-vera programm jibda kif jixref il-barra mid-dar ftit xhur oħra u jerġa' jibda jaffaċċja l-ħajja. Naħseb id-deċiżjoni ilha toħodha. Naħseb li m'għandux insib problemi, naħseb il-ħajja klien sabiħa ħafna, hawnhekk juruk ħafna kif tgħix ħajja klien sabiħa ma għandek bżonn affarijiet. U naħseb mhux sewwa ta' tuża dan iż-żmien ħażin, għax naħseb fl-aħħar mill-aħħar għal ħajti nagħmel. B'esperjenza bħal din li se jibqa' jġor tul ħajtu, ir-raġel kellu appell lejn dawk li jinsabu fix-xifer li jqgħu f'dan il-vizzju misħut. Għall-ewwel naħseb kollox jiġi ħelhom, naħseb il-konsegwenzi tagħha kollha wisqu, naħseb hu min għaddej forsi minn di problema diġà. Ma jkomplix jaħseb bħalma kont naħseb jien li forsi ħadd jieqaf waħdek għax jien għamilt kważi 20 sena sejrek l-lum tal-aħħar u jien kapaċi nieqaf waħdi. Il-missier huwa wieħed minn 152 ruħ li fl-aħħar 5 snin ibbenefikaw minn dan il-programm ta' 10 xhur f'Dar Sant Anna li għal 3 snin oħra sabet l-appoġġ tal-Gvern bgħinuna ta' kważi €1,000,000. Id-direttur tal-Caritas Nigat spjega l-ħidma ta' rijabilitazzjoni li ssir f'din ir-residenza fil-komunità. Huwa partikolarment importanti għax bekk bniedem tkun qed tgħinu wkoll fil-fażi delikata ħafna meta ħerġa' jidħol lura fis-soċjetà. Allura flok il-ħasda li mill-ħabs spiċċa ruħu barra, bniedem kellu l-opportunità jaħdem fuq innifsu, jibni relazzjonijiet healthy. Il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li din id-dar hija xempju tal-eżempju li jittieħdu l-bżonn tal-persuni biex ma jaqgħux jew ma jibqgħux vittmi tal-vizzju tad-droga. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.